Tkellem dwar l-inkjesta Igrant ukoll il-Ġermaniż Udo Bullmann li huwa l-President tal-Grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew. Fisser kif il-kampanja li saret ibbażata fuq din il-gidba hija ta' teddida għad-demokrazija u rule of law u timmina l-fiduċja fil-partiti politiċi u l-istituzzjonijiet. Il-President tal-SND Bullmann qal li jinsab sodisfatt bir-riżultat ta' din l-inkjesta li wrid l-importanza li wieħed jindirizza allegazzjonijiet ta' dan it-tip b'mod trasparenti u mhux jippreġudika l-każ. Huwa allarmanti li esperti forensiċi internazzjonali sabu li l-akkużi kienu bbażati fuq dokumenti foloz. Dan juri kemm investew enerġija fuq xi ħaġa falsa, qal il-Ġermaniż Bullmann. Finalment, bħal President tal-Kummissjoni Ewropea u l-President tal-Partit Soċjalista Ewropew, il-President tas-Soċjalisti u Demokratiċi qal li ħares il-qudiem li jibqa' jaħdem ma' Joseph Muscat. Se nibqgħu nappoġġjaw ix-xogħol progressiv tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-ġlieda tiegħu għall progress ekonomiku u soċjali tal-pajjiż, qal Udo Bullmann.